Fl-ewwel ta' Marzu titfakkar Global Arrhythmia Awareness Day. F'din il-ġurnata jitkattar l-arfin dwar ir-ritmu regolari tal-qalb u l-puls u kif azzjonijiet sempliċi pat-teħid tal-puls jistgħu salvaw ħajja qabel ma jkun tard wisq. Kif spjega l-konsulent Mark Sammut? Nużaw it-tieni u t-tielet seba' tal-lit ix-xellugija. Nagħmluhom fuq in-naħa ta' barra tal-pols tal-lit leminija u jekk tafas bil-mod tħoss serje ta' daqqiet. Issa jekk tot kemm il-daqqa tħoss f'minuta, f'60 sekonda, dak huwa l-pols. Sewwa, issa l-pols normali suppost ikun bejn 60 u 100 kull minuta. Jiġifieri jekk ikun ovvjament iktar mill-100 jew sew iktar mill-100, ovvjament dak ifisser il-pols huwa tjaġġel, u jekk ikun inqas minn 60 dak ifisser il-pols qiegħed bil-mod. Issa dawk kapaċi jfissru li hemm problema bir-ritmu tal-qalb. Spjega x'jistgħu jkunu l-problemi konnessi mal-puls. Heart failure ġifieri tajja l-qalb, jinkludu ħasħażinjat, jekk il-puls pereżempju jkun baxx ħafna jew ikun għoli ħafna kapaċi jagħti ħasħażinjat. Hemm ukoll riskju ta' apoplesija, ta' stroke, u f'każijiet estremi jista' jwassal ukoll għal mewt tal-arrida. Sostna li mhumiex l-anzjani biss li huma suġġetti li jsofru minn dawn il-kundizzjonijiet tal-puls. L-ewwel ta' Marzu, ovvjament l-ewwel ġurnata tat-tielet xahar tas-sena 1-3 jirrappreżenta l-fatt illi wieħed minn kull 3 persuni fil-ħajja tiegħu jew tagħha ħajbati minn problema fir-ritmu tal-qalb, minn kundizzjoni fir-ritmu tal-qalb. Ġifieri huma kundizzjonijiet komuni ħafna. L-isptar Mater Dei huwa attrezzat b'tagħmir mediku ta' livell għoli biex fost l-oħrajn il-pazjenti jingħataw l-aqwa kura f'każ li jkollhom problemi fil-puls u f'qalbhom.